Lodwa tajba lil kulħadd jiena Fader Kevin Xkembri minn Naxxar. Nsellmilkom nilqakom ukoll għal din il-quddiesa b'mod speċjali nsellem il dawk fostkom illi ma tistgħux toħorġu, dawk fostkom illi anka mobbijin b'xi mumenti ta' mart jew diffikultajiet. Ejjew f'dan il-mument tal-quddiesa nitolbu flimkien u nitolbu għal xulxin. Ejjew nitolbu l-grazzja li dan il-mument ma jkunx biss ċerimonja jew ritwal imma ikun talba. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. L-aħwa tiegħi l-grazzja ta' Sidna Ġesu li mħabba bla tarf tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Kif nagħmlu dejjem fil-bidu ta' kull quddiesa meta nitlu quddiem is-Sinjur Alla, aħna narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbuh jilqana kif aħna u jaħfrinna. Flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna biħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox ikunu illi lilna jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla qawwa ta' min jittama fik, nitolbuki qafmana li qegħdin insejħulek. Għax aħna bnedmin dajfa u mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem il-għajnuna tal-grazzja tiegħek sabiex aħna nħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli hekk noġbuk fir-rieda u l-għemil tagħna. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna illi miegħek hu jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Qaddis Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. L-ewwel qari. Qari mit-tieni Ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti. Tant aħna għandna qalbna qawwija quddiem Alla permezz ta' Kristu. Mhux li aħna minna nfusna għandna l-ħila naħsbu li xi ħaġa ġejja minna nfusna. Il-ħila tagħna ġejja mingħand Alla li tagħna il-ħila li nkunu ministri tal-Patt il-ġdid. Il-Patt mhux tal-Ittra imma tal-Ispirtu, għax l-Ittra toqtol, imma l-Ispirtu jagħti l-ħajja. Issa jekk il-Ministeru tal-Mewt imnaqqax fil-ġebel kien hekk imdawwal bil-glorja ta' Wlied Iżrael, ma setgħux iżommu għajnejhom f'wiċċ Mosè minħabba d-dija ta' wiċċu u din ma kinitx għal dejjem, kemm aktar ikun imdawwal bil-glorja il-Ministeru tal-Ispirtu. Jekk il-Ministeru tal-Kundanna kien imdawwal bil-glorja, kemm aktar jiddi bil-glorja il-Ministeru tal-Ġustifikazzjoni. Anzi, minn daqshekk dak li darba kellu l-glorja ma kellu l-glorja xejn ħdejn il-kobor bla qis tal-glorja ta' issa. Jekk kien imdawwal bil-glorja, il-Ministeru li kellu jgħaddi, kemm aktar mdawwal bil-glorja dak li għandu jibqa'. Il-kelma tal-Mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien Int qaddis Mulej Alla tagħna. Int qaddis Mulej Alla tagħna. Ollu bit-tifħir lil Mulej Alla tagħna, inxteħtu quddiem mirfes f'riġlejh għax hu qaddis. Flimkien Int qaddis Mulej Alla tagħna. Mosè u Aron fost il-qassisin tiegħu u Samwel fost dawk li jsejħu ismu. Kienu jsejħu lil Mulej u hu jweġibhom. Flimkien Int qaddis Mulej Alla tagħna. F'kolonna ta' sħab kien jitkellem magħhom. Kienu jħarsu l-praċetti u l-liġi li tom. Flimkien Int qaddis Mulej Alla tagħna. Mulej Alla tagħna, inti smajthom. Int Alla li tgħader kont għalihom, iżda tħallas tal-imġiba ħażina tagħhom. Flimkien
Int qaddis mulej Alla tagħna. Ollu bit-tifħir lil mulej Alla tagħna u nxteħtu quddiem l-għolja mqazza tiegħu. Għax qaddis u l-mulej Alla tagħna flimkien int qaddis mulej Alla tagħna. Il-modijiet tiegħek għallimni mulej, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Mela f'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' l-liġi jew il-profeti, jiena ma ġejtx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art, lanqas li żar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa, sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna ta' smewwiet. Imma min ħarishom u jgħallimhom, dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewwiet. L-aħwa din hija l-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bħal kull silta tal-Vanġelu li naqraw fil-liturġija fil-quddies u l-qari anke li jakkumpanjah dak il-Vanġelu jkun hemm diversi punti x'wieħed jista' jieħu jew jiffoka fuqhom. Jiena f'dan il-ħsieb qasir nixtieq nitfa' ftit id-dawlek tagħna, il-ħsieb tagħna fuq din il-frażi minn dak li qal Ġesu llum fil-Vanġelu qegħdin naqraw bħalissa mill-Vanġelu skont San Mattew kapitlu 5 fejn Ġesu qed jgħid lid-dixxipli kif għandhom ikunu persuni li jimxu warajh. U llum Ġesu jgħid kelma li hija pjuttost radikali, jgħid jekk xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti. U jien fuq din nixtieq illi niffukaw tikka żgħira. Illi Ġesu jitkellem mhux fuq il-kmandamenti biss in ġenerali, imma anke jispeċifika imqar wieħed mill-iżgħar ta' dawn il-kmandamenti, imur għad-dettall għall-affarijiet kejknin. U din naħseb illi jekk nagħtu ftit każ din il-kelma fuq naħa lilna kollha kemm aħna toffrilna challenge. U fuq naħa tagħtina ftit konsolazzjoni u tfarraġna. Għaliex? Għalkemm jidhru kontra xulxin dawn. Imma naħseb li tista' tagħtina tnejn li huma. L-ewwel nett tagħtina ftit challenge għaliex naħseb irridu nammettu li kemm bħala bnedmin. Ma mbagħad aħna anke ġieli bħala Maltin, bħala nies li ngħixu fil-Mediterran, fil-kultura tal-Mediterran, ħafna drabi nkunu ttentati u naqgħu fit-tentazzjoni illi l-affarijiet iż-żgħar ma nagħtux każhom. Illi ngħidu kliem bħal u iwa ma dik mhix xi ħaġa kbira. Illi ngħidu kliem u iwa ma dik ma tinqabadx ta' jekk tagħmilha, dik ma jgħidulek xejn. Illi ngħidu kliem u mhux kulħadd hekk jagħmel issa dinx fiha, mhux xi ħaġa żgħira, murara. U Ġesu jiġi bħalma jagħmel ħafna drabi u jistedinna biex nikbru iktar u jgħidilna jekk xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar mill-kmandamenti tiegħi anke fiċ-ċokon, anke fl-affarijiet iż-żgħar fejn aħna ġieli niskużaw lilna jew lill-oħrajn għax ngħidu dik mhix xi ħaġa kbira. U din hija challenge. Min-naħa l-oħra din il-kelma mbagħad tagħtina wkoll faraġġ. Għaliex faraġġ? Għax aħna ħafna minna, il-maġġoranza tagħna, meta noqogħdu naħsbu aħna ma nagħmlux affarijiet kbar fil-ħajja. Aħna l-ħajja tagħna mibnija kontinwament minn affarijiet żgħar. Affarijiet żgħar ħafna li jkunu tajbin u ġieli affarijiet żgħar ukoll li ma jkunux tajbin, ikunu inqas tajbin
nkunu stajna mill-jom aħjar. Però aħna ħafna drabi nagħmlu ħafna affarijiet tajbin imma żgħar. Ma nagħmlux affarijiet straordinarji. U din il-kelma fejn Ġesu qed jiffoka fuq l-affarijiet iż-żgħar illum fil-Vanġelu tamlinna kuraġġ u timlinna qalbna x'allura anke dak li nagħmlu fil-ħajja ta' kuljum mod speċjali għax aħna nħobbu l-iktar fl-affarijiet iż-żgħar. Ġesu qed jgħidilna dak quddiem Alla għandu valur. Kull ma tagħmel anke l-iktar affarijiet żgħar fejn inti qed tipprova tgħix il-kmandamenti, il-virtù tal-imħabba, l-onestà, il-ġenerożità, f'affarijiet żgħar mhux affarijiet kbar ma jissemmewx fl-aħbarijiet, dawka għandhom ukoll il-valur tagħhom. Għaliex aħna ma nistgħux nieħdu dil-kelma u narawha biss biex iċċanfarna fl-affarijiet iż-żgħar, imma hemm ukoll dik li lilna tagħtina ħafna faraġġ. U għalhekk ejjew inkomplu din il-quddiesa llum, inkomplu anke din il-ġurnata li qegħdin nibdew permezz tal-Ewkaristija, imdewlin minn din il-kelma mill-Evanġelju skont San Mattew, b'din iċ-challenge qudiemna u anke b'dan il-faraġ f'qalbna. Illi għal Alla kollox hu importanti, inkluż id-dettalji żgħar tal-ħajja tagħna. U issek biex inkomplu l-quddiesa qabel ma nofru l-ħobs u l-inbit, ejjew kif nagħmlu dejjem inresqu wkoll it-talbiet tagħna lil Alla. L-ewwel nett nitolbu għall-Knisja. Meta nitolbu għall-Knisja aħna ma nitolbux għall-Vatikan biss, għall-Kurja, ma l-Knisja hija aħna l-insara mad-dinja kollha. Nitolbu għalina l-insara kollha biex kif smajna fil-Vanġelu inkunu fidili anka fl-affarijiet iż-żgħar tal-ħajja ta' kuljum. Inħobbu l-Alla u l-proxmu b'qalbna kollha f'dak kollu li huwa ordinarju. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Ejjew nitolbu għal dawk kollha li għaddej minn żmien diffiċli. Mod speċjali niftakru fil-morda f'dawk kollha li huma mħabbtin bi ħsibijiet relatati ma' saħħa, ma' xi riżultati, ma' xi operazzjonijiet. U nitolbu wkoll lill-leżiż tal-morda u l-dawk kollha li jieħdu ħsiebhom, dawk kollha anke li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Ejjew nitolbu wkoll għal dawk kollha li għaddej minn żmien diffiċli, speċjalment minħabba s-solitudni, minħabba xi inkwiet, speċjalment dawk anke li għandhom diffikultajiet fi żwiġijiet, fil-ħajja tal-familja, tant nies li anke jsofru inġustizzji, tant nies iħossuhom imwarba jew jesperjenzaw tipi ta' abbuż differenti, tant nies li huma mdejqin, tant nies li dal-lejl ma setgħux jorqdu, jew li dalgħodu qamu ma jixtiequx ikomplu l-ġurnata, tant nies li jibku, speċjalment dawk li jibku weħidhom. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Risqin ukoll lejn għeluq ta' sena akademika, ta' sena tal-iskola. Nitolbu ħafna l-istudenti kollha f'pajjiżna, speċjalment dawk li għadhom għaddejjin xi eżamijiet. U nitolbu ħafna għall-edukaturi, dawk kollha li jaħdmu fil-qasam tal-edukazzjoni. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Niftakru ħafna f'postijiet fejn m'hemmx il-paċi, f'postijiet fejn hemm il-gwerra u fejn hemm il-konflitt, fejn hemm in-nies ibatu. Dawk kollha illi għandhom xi rwol u responsabbiltà fid-dinja li jistgħu jġibu l-paċi. Aħna nitolbu għal dawn kollha. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. U fl-aħħar nett nitolbu għal dawk li waslu fl-aħħar ta' ħajjithom, dawk illi mietu matul l-aħħar lejl, dawk li se jmutu matul din il-ġurnata u għal-mejtin kollha. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Fiskiet ta' qalbna ninsabu fejn ninsabu, imbaxxu ftit rasna u nresqu l-Ġesu xi talba personali li nixtiequ nagħmlu f'din il-għodwa. U daw it-talbiet aħna
u dak kollu li hemm f'qalbna inresquh quddiem il-mulej bl-interċessjoni ta' Omna Marija. Ngħidu flimkien u bil-qalb slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Biex dan is-sagrifiċċju li huwa tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla dawn id-doni li aħna din nofrulek ħobsu mbit inti tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tajjixna u ġġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għalhekk kamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U nirringrazzjaw il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis inti Alla ta' dejjem li tista' kollox huwa tajjeb u anke ta' ġid għalina li dejjem u kull imkien aħna lilek infaħruk u nirringrazzjawk. Għax għalkemm mulej inti xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti li lidna jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. U jekk il-ġieħ li aħna nagħtuk lilek ma jżidlek xejn fik innifsek, lilna jiswina għas-salvazzjoni tagħna permezz ta' Ġesu Sidna. U għalhekk aħna nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u ferħ kbir aħna nfaħruk u ntennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew inti mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħibat għalina ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal-id-dixxipli u qal ħudu u kulu l-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klanħa l-kalċi reġarat il-ħar tal-id-dixxiplu qal ħudu ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqal dejjem, dan huwa d-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
L-aħwa dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. U għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Ġesu, qegħdin nofrulek mulej dan il-ħobs tal-ħajja u dal-kalċi tas-salvazzjoni. Aħna nirringrazzjawk għax għalkemm ma jistħoqinniex inti jogħġbok tilqana qudiemek biex lilek infaħruk u naqduk. U miċ-ċokon tagħna aħna nitolbu lill ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej minn hawnhekk nitolbuk għall-Knisja. Ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja. Saħħaħna fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqfijiet tagħna Charles, Joe u Anton, mas-saċerdoti, mar-reliġjużi, djakni u l-insara kollha kull fejn jinsabu fid-dinja. U ftakar ukoll mulej fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem biex flimkien ma' Marijomna, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, l-Martri, ma' San Ġorġ Preka u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek, għamel li magħhom aħna niġu wkoll wara din il-ħajja biex magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa nitolbu t-talba li għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Affrinna d-nubietna, bħalma naffru l-minuħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex aħna nkunu ħilsa mid-dnub, nkunu protetti mill-inkwiet. Aħna li nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu, inti l-apostli qedtilhom inħallilkom is-sliem, qedtilhom nagħtikom il-paċi tiegħi. Aħna nitolbuk tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha. Int trid tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-aħwa l-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb intom ukoll għatu l-paċi ta' Ġesu lil xulxin. Nitolbu flimkien ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa il-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, imberkin dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd.
Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Dan is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tagħna fik. Għamel nitolbuk li hu jġib ta' bilħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. imbirku lil-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif Kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw l-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobbsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa,
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru li aħna nikkonsidraw f'dan il-mument meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen.
Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek frinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu nimmeditaw fit-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli fuq il-Knisja. Missierda li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nimmeditaw u nikkontemplaw ir-raba misteru meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina illi inti jomna. Għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek frinna d-nubiet neħrisna min-nar tal-infern. Ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nasbu fil-ħames u l-aħħar misteru. Meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek frinna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tama tagħna, slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u liet Eva. Lilek nitnedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan l-witt ta' dmuħ. Ejja, mela, avukata tagħna. Dawwalnejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu. Frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, għall-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma'Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnissa minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija, dejjem verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iraznu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa ta' fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba li San Giuseppe slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk. Li aħna nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Tolbu flimkien u bil-qalb ikun imbierek Alla. Imbierek l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbierka l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.